Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami jinsab konvint li l-Partit Nazzjonalista taħt it-tmexxija ta' Simon Busuttil se jikseb l-appoġġ tal-poplu. Jina naħseb li l-Partit Nazzjonalista bħal kull kap li kellu għandu issa illum ukoll il-kap li Simon Busuttil li m'għandix dubju ħajkun il-persuna li dan il-partit tarġa' iġibu il-partit li wassanna biex jarġa' jikseb il-maġġoranza tal-poplu Malti. Għal-mistoqsijiet tal-ġurnalisti waqt konferenza tal-aħbarijiet quddiem Kastilja, Fenekadami għalli jum wet joffri ebda sfida lil kap Simon Busuttil. Jiena niċċeġġella assolutament li jiena l-Viċi Kap tal-Partit, jiena nagħmel xogħli ta' Viċi Kap tal-Partit u jiena nappoġġja bl-iktar mod assolut lil kap tal-Partit bħalmet jagħmlu l-uffiċjali kollha fil-Partit Nazzjonalista. Intant quddiem Kastilja Beppe Fenekadami tkellem dwar il-Kabinett tal-Ministri u dwar kemm dan jiġi jiswa lill-pajjiż. U kien akkumpanjat mid-deputat tal-Partit Nazzjonalista Martes Portelli li wara ħafna diskors dwar il-Kabinett ma rridx twieġeb dwar il-500 € li kienu ħadu l-Ministri fi żmien il-Gvern Nazzjonalista. Taħt kabinett ta' amministrazzjoni preċedenti, il-500 € żieda fil-ġimgħa kienu ingħataw lura? Jiena naħseb illi l-mistoqsija tal-500 € naħseb aħjar nagħmluha wkoll il diversi nies li ġejjin mill-kamp laburista. B'reazzjoni għal kritika ta' Fenekadami lejn il-Kabinett, il-Partit Laburista għal il-Gvern daħħal enerġija pożittiva li waslet biex jitwettqu miżuri li ħadd ieħor ivvota bil-qalb kontrihom. Il-Partit Laburista għal in-nies li qed jitkellmu dwar il-ħidma tal-Kabinett meta kienu l-istess nies li ħadu żieda ta' 500 € fil-ġimgħa filwaqt li l-familji kienu qed iħallsu l-ogħla kontijiet li llum Gvern Laburista raħħas. L-istess nies li qed jitkellmu fuq il-Kabinett li qed iwettaq il-bidla lill poplu tant trid fl-aħħar elezzjoni, ħadu l fuq minn €1,000,000 f'konsulenz li l-maġġoranza minnhom kienu b'direct order. Huma wkoll l-istess nies li ħallew l-Ene Malta falluta, li ħallew il-Waste Serve għarrieħu, l-istess nies li llum għadhom fil-Partit Nazzjonalista.